Il-vjaġġ li beda kważi 12 sen ilu meta Joseph Muscat ħatmun tal-Partit Laburista se jkompli bi Chris Fearn, Prim Ministru. F'attività taħt it-tinda fiż-Żurrieq, Chris Fearn fakkar li huwa l-uniku kandidat li kien ma' Joseph Muscat sa mill-bidu nett u li l-esperjenza illi kiseb minn għandu, speċjalment f'dawn l-aħħar 7 snin fil-kabinet, hija kruċjali biex il-mexxej il-ġdid jibda jaħdem mill-ewwel jum illi jinħatar. Fearn qal li jrid gvern b'saħħtu li jkompli implementa l-manifest elettorali tal-2017 li partijiet minnu kitbu hu stess, tant li l-10 prioritajiet tiegħu huma msejsa fuq dan il-manifest stess. Chris Fearn stqar li qed jikkontesta tmexxija għaliex jemmen li huwa bniedem b'esperjenza illi jirrifletti l-valuri tal-Partit Laburista, fosthom li jiġi eradikat il-faqar u jkompli jinħoloq il-ġid, dak li wara kollox beda Joseph Muscat. Jiena jgħataw biex immexxi partit rebbieħ, partit li ħajkompli jerbaħ l-elezzjonijiet. Ma niddejqux ngħidu ħankomplu nerbħu l-elezzjonijiet. Intkom tafuni għax jiena gburi f'pajjiżi. Intkom tafuni għax jiena gburi bikom. Intkom tafuni għax jiena gburi li jiena Malti. Intkom tafuni għax jiena gburi li jiena Laburist. Nirringrazzjakom kunu miegħi dan il-vjaġġ sabiħ ħalli nerġgħu nibqgħu rebbieħin Malta u fawdex kollu. Temm jisħaq fuq il-bżonn tal-kontinwità u kif hu jista' joffri dan lill-Partit Laburista u lill-Gvern b'maturità, lealtà, esperjenza u għaqda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.